L-opportunizmu politiku superficiali ta' Muscat li ċi espress il-biraħ laħaq l-apiċi il-biraħ fil-Parlament, l-apiċi tal-opportunizmu politiku. Jina qatt ma smajt dibattitu vojt nieqes minn sustanza daqs il-biraħ. Jina l-ewwel dover tiegħi bħala Prim Ministru huwa li niggverna lil pajjiż għat-terminu ta' żmien illi l-elettorat tagħni fil-bidu ta' il-leġislatura. Jiena informajt il-Ministru Bonici li taħt iċ-ċirkostanzi jkolli naċċetta ir-riżenja tiegħu u wkoll qed inwieġbu billi nirringrazzjah tas-servizz leali, impenjattiv u dedikat mhux biss lejn il-Gvern imma lejn il-poplu Malti Wawġi kollu. Għadni kif impreżentajt mozzjoni ta' fiduċja fil-Gvern biex tiġi diskussa nhar it-tnejn illi ġejjin. Għad iridu niftehmu mal-oppożizzjoni għal dak li għandu x'jaqsam ma' numri ta' seduti, jien nittama li ma ntawlux u li tkun nhar it-tnejn stess il-ġurnata meta il-vot jittieħed fuq din il-mozzjoni. Rispetta l-vot tal-Parlament. Preżentajt riżenja tiegħi lill-Prim Ministru li ġentilment